Bonġu għal kulħadd, illum huwa tnejn 5 tax-xahar, kien għadu Dunstan xwiereb niċċelebraw l-qudisa flimkien. Illum il-Knisja tippreżentanna l-San Bonifazju, Isqof u Martri. Dan il-qaddis u tassew Martri għaliex xerred demmu għall-isem ta' Kristu bla xejn ma beża mit-theddid sal-imħalfin għalhekk daħal fis-saltna tas-sema. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna sabiex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. U nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, il-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nobietna jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Atina mulej l-għajnuna bit-talb tal-martri tiegħek San Bonifazju li jgħallem il-fidi u li ta' xhieda għalija bit-tixrid ta' demmu. Għamil aħna l-koll nżommu sħiħ fl-istess fidi u b'qalbna qawwija nisqarru bl-emil bil-bnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Tobit. Jiena, Tobit, kont nimxi fit-triq tas-sewa u l-ġustizzja il-jiem kollha ta' ħajti. U kont nagħmel ħafna karità ma' ħuti u ma' ġensi li kienu ġew miegħi fl-art tal-Assiri f'Ninwe. Mela, fi-żmien Sarkedon, is-Sultan, erġajt lura lejn dari u reġgħu inaqdu miegħi Marti Anna u ibni Tobija. Kienet il-festa tagħna ta' Għid il-50, il-festa tal-ġimgħat. Dakinhar għamluli pranzu kbir u jien inxħed biex nikol. Il-mejda kienet lesta u ħejjew li ħafna ikel u jien qed lill-ibni Tobija, mur ibni u wara ssib xi ħadd fqir minn ħutna l-turufnati f'Ninwe. Wieħed li jiftakar fil-mulej b'qalbu kollha u ġibu hawn biex jikol magħna. Nistennik ibni sa ma terġa' tiġi. U Tobija ma rifittex xi ħadd fqir minn ħutna. Meta reġa' lura, Tobija qalli, Missier, hawn jien ibni. Weġibtu u jieġabu qalli, ara, hemm wieħed minn niesna qatluh xeqtuh fis-suq għadhom kif gawh. Bist minn fejn kont, ħallejt il-pranzu bla ma doq xejn u mor ġbartu mit-triq u ħadtu fid-dwejra sa ma tgħib ix-xemx biex imbagħad nidfnu. Imbagħad erġajt lura lejn id-dar, inħsilt u kilt bid-dieqa f'qalbi. Ftakart fil-kelma tal-profeta Amos li kien qal Betel. Il-festi għandhom jinbidlu f'niket
u l-għana tagħhom kollu f'tinwieħ. U nfexxejt nibki. Ma li niżlet ix-xemx, mort ħaffirt qabar u tfintu. Il-ġirien daħku bija u qalu ma jibżax aktar. Darba kienu jfittxu ħal-mewt minħabba fek u kellu jaħrab u issa qiegħed jitfen mill-ġdid. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajl l-Alla. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Flimkien? Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxa ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Setan fuq l-art ikun nislu, nisel it-tajbin ikun imbirek. Flimkien? Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġitu għana jkunu f'daru, għal dejjem tibqa' l-ġustizzja tiegħu. Daw fid-dlam ifeċċa t-tajbin. Twajjeb ħanin il-bniedem sewwa flimkien. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Tajjeb il-bniedem li jħennu jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-bniedem ġust qatt ma jitfixkel, għal dejjem tibqa' t-tifkira tiegħu flimkien. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej. Ġesu Kristu, ix-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabbna u ħalna minnu biedna bis-saħħa ta' demmu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Mill-Evanġelu mqaddes skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu beda jkellem il-qassisin il-kbar, il-kittieba u l-xjuħ tal-poplu bil-parabboli. Kien hemm raġel li jħawwel għalqa bidwili, tella ħajt tas-sejjieħ madwara, ħaffer ma sar fija, bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer fart oħra. Meta wasal iż-żmien bagħat il-qaddej għand dak il-bdiewa biex jiġbrulu minn għandhom is-semm li kien imiss lilhom il-frott tal-għalqa. Iżda huma qabduh, sawtuh u batuh lura idu f'idu. Reġa' bagħtilhom qaddej ieħor u lil dan ukoll tawh fuq rasu u ġibu ruhom ħażin ħafna miegħu. Bagħtilhom ieħor u lil dan qatluh. Hekk ukoll bost oħrajn li xi wħud minnhom sawtuhom u xi wħud oħrajn qatluhom. Kien baqalu wieħed ieħor, ibnu l-Ażiż. Fl-aħħar bagħtilhom lilu min ibni jistħu qal, iżda dawk il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ara l-werriet ejjew noqtluh u l-wirt tiegħu jaqa' fuqna. Qabduh u qatluh u xeħtuh barra mill-għalqa. Se jagħmel is-sejt l-għalqa? Jiġi u jeqret il-bdiewa u l-għalqa iqabbilha il-ħadd ieħor. Anqas din fl-Iskrittura ma qrajtu il-ġebla li warbu l-bennejja sat il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-ħaġa f'għajnejna. Huma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom għax fehmu li dik il-parabbola kien qala għalihom imma beżgħu min-nies u għalhekk ħallewh u telqu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mhux is-soltu li nsibu parabboli f'Mark, fl-Evanġelu ta' San Mark, il-maġġoranza nsibuhom f'Luqa u Mattew. Fil-fatt l-aħħar parabbola f'Mark insibuha fir-raba' kapitlu. Ma ninsewx li ftit qabel din il-ġrajja l-awtoritajiet ġew jistaqsu lil Ġesu u jistaqsuh imma inti bliema awtorità qed tagħmel dan. Ovvjament Ġesu jistaqsihom intom Ġwanni, bliema awtorità kien qiegħed jagħmel minn Alla jew mill-bnedmin. Huma ma weġbuhx u Ġesu anqas ma jweġibhom għax it-tweġiba kienu stess. Il-parabbola l-ħsieb femuha li huwa ċar m'hemmx tixbiħat fiha,
M'hemmx il-kelma li għandhom l-għajnejn u ma jarawx u l-widnejn ma jisimgħux għalhekk jinkellimu bil-paraboli, hawnhekk femwa ċara, anzi femwa ċar ħafna. Għaliex fil-ktieb tal-profeta Eżajija hemm ukoll it-tixbieħa tal-għalqa li kienet tfisser il-poplu ta' Alla li l-bidwi għamel minn kollox biex jagħtiha l-aqwa ċans, l-aqwa opportunità. U meta ra li l-għalqa ma tat xejn ħlief ħaxix ħażin u xewk, jiftħilha il-ħitan tas-serjieħ, ħalli l-bejjem tar-raba u l-ħanżir salvaġġ jira fiha u għax-xita ma tirsaq l-hemmhekk. Imma din id-darba l-attenzjoni ma ddurx fuq l-għalqa, imma ddur fuq dawk li kienu din jindokraw l-għalqa. Alla huwa ġenerus. Immaġinaw l-entużjażmu ta' il-bniedem li investa f'din l-għalqa u sab għalqa tajba li ovvjament tkun għatluħ tax-xemx tal-bikri, jagħmilha l-ħajt tas-sejjieħ, jara li hija fonda biżżejjed, jagħmilha masar, jagħmilha torri li fija kienu jorqodu sintendi l-assisa dawk li kellhom jaħdmu r-raba u kienu jaħżnu l-inbit. Imma jagħtihom ċans għaliex fil-Levitiku nsibu li tagħti mqar 5 snin biex inti tiġbor l-ewwel frott, biex ngħidu hekk l-ewwel sempil ħanara raqxejn id-dwieli li jiena żrajt u mhix tajbin u mhix b'saħħithom biżżejjed. Imma tiġi r-reżistenza ta' dawn in-nies li kienu b'kuntratt kienu jafu li s-sit ħajjieħu kemm imissu u huma ovvjament jieħdu l-ħlas tax-xogħol tagħhom. Alla huwa ġenerus miegħek, Alla jafdalek porzjon mill-għalqa tiegħek, mill-għalqa tiegħu l-issir tiegħek biex inti tieħu ħsiebha, biex inti twettaq ix-xogħol li Alla ġabek fid-dinja, il-ħidma partikolari li inti biss tista' tagħmel. Is-sit jippretendi minnek bimħabba li inti turi li inti qed tagħmel xi ħaġa, il-frott. Alla huwa ġenerus, Alla li jafdak. Fdalhom ġidu għaliex dan investa kollox biex xtara l-għalqa, biex ħawwilha, biex għamel it-torri, biex għamel il-masar, kien hemm ħafna xogħol li jiswa l-flus. U Ġesu juri f'din il-qari li kien jifhem dawn l-affarijiet, kien jaf x'jiġifieri li tagħmel għalqa, nafu l-inbiċ ifisser u kemm kien importanti fil-kultura lodija, u Ġesu jagħti deskrizzjoni ċara, ma setax jagħmel iżjed minn hekk. Is-sit bħal mulej għandu l-paċenzja li jistenna dawk il-5 snin igerbu sakemm id-dwieli jaqbdu l-arts u jibdew jissaħħu u jibdew jiffurmaw bħala dwieli maturi li ovvjament jistenna minnhom il-frott. Imma mbagħad il-ġustizzja. La darba intom ma kontux kapaċi tagħtu il-ħidma li jiena tlabt minnkom inqabbilha in-nies oħrajn, ġifieri nies li huma fedeli, nies li jafu li din hemm għal biċċa xogħol partikolari u bimħabba u fedeltà jagħmlu dak li jixtieq Alla minnhom. Għaliex minkejja li bagħtilhom għaddej wara l-ieħor u naraw il-vjolenza tagħhom tuktor il-wieħed għaddewh biż-żmien u l-ieħor ta' fuq rasu ġiburuhom ħażin u t-tliet wieħed qatluh. Jibgħat il-libnu għalax jistħu. U forsi ngħidu ma kif waslu għal din il-viltà biex jagħmlu dan kollu. U kif jasal il-bniedem li jinsa li hemm Alla li tjagħti kont tal-emil tiegħu u jibqa' jirreżisti lil Alla bħalli kieku Alla mhux se jagħmillu xejn. U forsi għalhekk qatluh il-werriet għax qalu li s-sejt xjaħ u m'għandux saħħa jiġi għalina jew m'għandux saħħa jagħmel xejn. Alla mhuwiex imħallef li jbeżza, Alla huwa leġislatur li jgħin il-bniedem jgħix sewwa. Kull ma tlabtek li tagħtini l-frott fi żmienu wara 5 snin. Veru hemm ħafna xogħol li jridu jagħmlu l-bdiewa, iridu jiżbru, jridu jiġbru l-ħaxix ħażin, iridu jneqqu, jridu jara kollox li huwa sewwa. Imma d-dilja darba fis-sena tagħmel il-frott li hemm ħafna xogħol biex isir il-frott. Kull ma rrid minnek li meta jiena nitolbok xi ħaġa lura inti tifraħ bija tgħid hawn Sinjur, kull ma tlabtni għamiltu u għamiltu bil-qalb. Kull jum huwa din l-għalqa ta' dwieli. Kull jum huwa din l-opportunità li għandna fil-ħajja tagħna. Kull jum inti tista' tagħmel xi ħaġa iżjed. L-aqwa li ma taqax fil-passività, fil-medjokrità, fil-qtieħ il-qalb, fil-kultura depressiva li tgħidlek m'hemmx tagħmel għax issa hekk qiegħda jew taqta' qalbek.
ibqa' ħdem, ibqa' rsisti, il-frott jasal, il-mulej jara l-impenn tiegħek. Kull marit is-sem tiegħu, kull marit induq mill-frott ta' dwili li jiena ħawwilt biex inti ikollok il-ferħ li tiskopri li ma' Alla inti tagħmel ix-xogħol ta' Alla. Li ma' Alla inti tkun ġardinar tajjeb ifisser li inti tindokra lir-ruħ tiegħek. Alla jtik lodda, jtik it-torri, jtik il-masar, jtik kollox sewwa. Kull ma trid huwa il-biċċa xogħol ta' kuljum. Il-ftit kuljum, l-għalqa maħduma tinaraf għaliex tkun nadifa mill-ħaxix, tkun kollox forni, id-dwieli jikbru fl-imkien, mhux dilja żgħira, dilja mawġa u dilja qastax kif inhi, hemm lid tas-sena. U lid tas-sena jagħtijak. Alla hu ġeneruż. Alla huwa paċenzjuż, Alla lilek jafdak, imma wkoll Alla jrid minnek xi ħaġa. Ejjew jalla kull ħin tagħna aħna narfu li Kristu huwa tassew il-ġebla tax-xewka l-istess mill-Iskrittura li nibnu ħajjitna fuq u nwettqu ħajjitna dan il-mod. Inkunu ġenerużi ma' xulxin, nafdaw il-xulxin u jkollna l-paċenzja ma' xulxin. Ħalli aħna tassew mhux biss nindokraw l-għalqa tagħna imma wkoll inħeġġu u nimmotivaw oħrajn jagħmlu dan. Ikun imbierek il-mulej. Għalhekk issa ħuti nersqu lejh u nofrulu t-talbiet tagħna. L-ewwel nitolbu għal ħutna nsara li b'xi mod jew ieħor ibatu biex jagħtu l-frott. Iridu jibatu iżjed minna. Forsi l-għalqa tagħhom qiegħda f'post iktar diffiċli biex tagħti xhieda lill-mulej Ġesu iktar ta' tbatija. Għalhekk nitolbu għal dan ħutna biex il-mulej jagħtihom il-qawwa u l-kuraġġ biex il-ftit frott tagħhom ikun jiswa ħafna bħala xhieda għall-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull wieħed minna, għal kull min hu mammet, kulħadd li għandu x-xogħol tiegħu. Biex ma naqtawx qalbna, nagħmluh b'entużjażmu, nagħmluh bil-ħeġġa u bil-ferħ. Għax il-mulej jafdak, il-mulej jafek u jaf tista' tagħmel dan ix-xogħol. Ejja llum inwettqu l-ħidma tagħna biktar imħabba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal daw kollha li huma mibgħutin għal katekisti tagħna, għal reliġjużi tagħna nisa u irġiel, għas saċerdoti u għal daw kollha li Alla jinqeda bihom biex jgħallem il-oħrajn. Ejja nitolbu għal dawn ħutna kollha biex il-mulej qaddes il-dawn ħutna u jagħmilhom ħaddiema għaqlin biżlin u esperti fil-ħidma tagħhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejja nitolbu għal ħafna intenzjonijiet illi aħna niġbruhom hawn fil-quddiesa fuq l-artal tiegħek mulej u nofruhomlok mal-frott tagħna biex inti tagħti l dawn ħutna s-saħħa u l-fejqan u l-għajnuna fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Fl-aħħar nitolbu għal ħutna mejtin illi temmew il-ħidma tagħhom. Tolbu wkoll għal qraba tagħna u niftakru mod speċjali llum għal dawk li jmutu bil-gwerer biex il-ħidma tagħhom twassal għal paċi u l-paċi dejjema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejju fl-iskiet ta' qalbna nagħmlu t-talb personali tagħna. U nofrulek mulej dan it-talb ma' dik li hija l-aqwa dixxiklu tiegħek Ommok Omna Marija u flimkien ngħidula Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
huti s-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jinqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifjir u glorja ta' isma' ħtiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li żejrin offrulek fit-tifkira tal-marti tiegħek San Bonifazju li jibda tiġrib ma kellu l-ħila jifirdu mill-laqda tal-poplu tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qadis Alla ta' dejjem tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem ukoll imkien iroddulek ħajr għal San Bonifazju ħall martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn iddajjef u ssaħħaħ il-minu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jiġi talik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla jeda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewt l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk jitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien nissejjinat għalina biex minn rajħ ħibati, ħaj il-ħobs, radlek il-ħajr u bijrek u qasam u tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa il-kalċi li ġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxeret għalikom għal medmin kollha l-maħfra tad-nubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxantru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċakon tagħna tolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lejna nieħdu sem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk għat l-inna l-kol il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Bonifazju l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Intennu flimkien bil-qalb u ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru il-minuħat għalina, daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba li nagħtijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek.
Għatija s-slim u laqda li inti trid fija, inti tajxu s-saltan għal-dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċ tal-Mulej Ġesu tkun dejjem ma'kom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi l-xulxin. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Dan u Ġesu l-ħaruf Talla, dan u dak li jibatna naħdmu l-għalqa tagħna. Ħinin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġeddidna mulej bil-misteri qaddisa għamel insiru nixbu l-San Bonifazju fil-qawwa tal-għaġeb li wara sal-aħħar biex jistħoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Imbirku lil mulej irroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum it-tnejn ngħidu il-misteri tal-ferħ. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna waqaf magħna
Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu s-saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina li inti omna, għalik isma talb tana, risut u jetalina li tkun l-Iben tijek panna. O Ġesu tijaj jaħfidna d-dubitna, eħlisna minnar tal-infern, ħulġena l kolla speċjalment dak li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tijek. L-ewwel misteru minn tal-feħ, meta l-Anġlu Gabriele ħabbar sidna Marija li kella tkun Omm Alla. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun tritint kif is-semak ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina inti omna li kisma talbtana, li sut vitalina tkun l-Iben tiegħek bħalna, u li sut jaħfirna d-dubitna ħarisna min-nar tal-infern, ħulġena l kollha speċjalment dak għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-feħ. Sina Marija ma tiżżur l-qariba tagħha Santa Elizabetta. Missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-semak ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għaffinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija il-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-malejmiek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umman
tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina anti omna li kismat talbtana Ġesu tbetalina li tkun li bentijek panna. O Ġesu tijaj jaħfirna d-dubitna ħarisna minn nar tal-infern, ħolġena l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn taħnina tijek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misterju minn tal-ferħ, sirġu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li jinti fis-smewit tqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafina d-dubietna bħalma naffer minnu ħati għalina, taħanix fit-tġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria l-Missir u l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-inti omna li kismat talbtana, Ġesu tbetalina li tkun li bentijek panna. O Ġesu tijaj jaħfirna d-dubitna ħarisna minn nar tal-infern, ħolġina l-kolla speċjalment dak li għandhom bżonn taħnina tijek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-raba misterju minn tal-ferħ, Resina Marija prezentati li bina Ġesu fit-tempju. Missirna li jinti fis-smewit għaddes ismek, tiġi saltnatek ikun titint kif is-sema kif ukoll fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum għafinna d-dubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit-tġrib, isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzi mimlija l-mulejmiek,
imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima orina l-inti omna li kismat tal-btana, Ġesu twetalina li tkun li bentijek bħanna. O Ġesu tijek finna d-dobitna ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l kollha speċjalment jekk għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsitraw nikkontemplaw fil-ħamel sul aħħar misterju minn tal-ferħ, sina Marija trefet il-ben Ġesu u għat 3 tiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna, li jinti fis-smewiet għaddes ismek, tiġi saltnati kikun tiġi kif is-semek da fl-art. Ħobsa ta' kuljum għatina l-lum għaffina d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima orina inti omna li kismat tal-tana, Ġesu twetalina tkun li bentijek bħanna. O Ġesu tijek firna d-dobitna ħarisna minn nar tal-infern, ħolġena l kollha speċjalment dak li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Ngħidu flimkien Salve Reġina. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina ħajja l-ewwa ta' matana. Slim għalik li lek li ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva. Li kitnedu aħna li nibku noflu f'dan u bit-tadmuħ. Ejja mela avukat tagħna dawwarina u klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara l-flament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Għal-bżonijiet tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet tqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun tiġi kif is-semek da fl-art. Sata kuljum għatina l-lum għafrina d-dubietna palma nafru l-minuħati għalina d-daħannix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni, amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmiek, imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina bitinbi, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Gloria l-Missir, l-Ibn, l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatijom lej il-Missir ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jislumu fil-paċi. Amen. Għatijom lej il-Missir ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jislumu fil-paċi. Amen. Għatijom lej il-Missir ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jislumu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana. Missir eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraċ tal-imġarbin. Itlob għalina. Faraċ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraċ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnu tal-imsara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissa minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tal-tneħħi d-nubiet ta' dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tal-tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistaqilna dak li għedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem bis-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u b'intercessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni ikunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kont il-ħażen u tnassis tad-demonju, irraznu Alla tolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajiet tas-sema, idfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. It-talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija ed il-fiduċja tagħha mie Kristu trawmen pala raġel adult u missier Giuseppi mqaddes kun missier għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja għalana l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina.
San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Bonifacio, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. indom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkir tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misser tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk nħossu fina bl-qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal-lejjem tal-ejjem. Amen. Kien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqadsa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira u Malla Marija Santisma, imbierek l-imqadsa Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbierek San Giuseppe Parus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.